fuq qawwa kbira mill-ponent jew majistrat. Meta jżid biex isir iflu jaqridu mal-żija twal. Kultant jom fuq binqas qawwa minn ġoxlok jew minn ġolvant. Kultant jagħmel ħsejjes skoro isu tromba tal-jumfant. Fis-sajf jom fuq ziffa ħelwa fil-għaxija fuq il-bjut. Perplu l-ħwejjeċ għax ir-riħet jom fuq sewwa titħini ħorna il-għawo un daħluhom nixfin ġewwa. Kultant tagħmel xi buffura illi tqanqal ħafna trab. Dan ir-riħ jafi ġib miegħu fuq żiritna ħafna sħab. Fuq il-baħar dajsa ġkejkna telqet tiġri minnu fih. Il-ħsejjes tiegħu kemm nixtieq illi xi darba bħal xi karta.